Malta Ġermanja. Maħniex qed nitkellmu dwar logħba futbol, iżda llum se nkunu qegħdin niddiskutu r-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi u dan hekk kif il-Prim-Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-Kanċellier Ġermaniża Angela Merkel. Ħamsin sena ta' indipendenza għal-pajjiżna jfissru wkoll 50 sena ta' relazzjonijiet ma' pajjiżi barranin fosthom il-Ġermanja. Relazzjonijiet li kienu wkoll fuq l-aġenda ta' diskussjoni bejn il-Prim Ministru Malti u l-Kanċellier Ġermaniża Angela Merkel aktar kmieni din il-ġimgħa. Relevanza tal-Ġermanja l-Malta hija waħda kbira. Mhux tab xejn li r-relazzjoni tajba bejn iż-żewġ mexxejja li ta' spiss jiltaqgħu madwar il-mejda tal-Kunsill Ewropew. L-investiment barrani dirett mill-Ġermanja beda fis-snin 60 u s-saħħaħ fis-snin 70. Meta wieħed iqis l-importazzjoni u l-esportazzjoni fl-2014, il-Ġermanja kienet it-tieni l-iktar sieħeb fin-negozju għal Malta. F'kull waħda mill-aħħar 10 snin li għaddew is-suq Ġermaniż fisser 10% tal-esportazzjoni ta' Malta. F'Malta hawn 50 kumpanija ta' produzzjoni u servizz internazzjonali u dawn huma mifruxa f'diversi qosma. Fost il-kumpaniji ewlenin f'pajjiżna Lufthansa Technik, f'Malta għandha t-tieni l-ikbar ċentru ta' tiswija u manutenzjoni tal-ajruplani. Is-sena l-oħra l-Ġermanja kienet tielet l-ikbar suq turistiku għal pajjiżna, dan bi 8.5% tas-suq fl-2014 li jfisser 144,000 turist. Dawn huma kollha punti li semmew waqt id-delegazzjoni Maltija kienet f'Berlin. Iżda fid-dawl tal-ftit jew kważi xejn f'dawk li huma kwistjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ naħat, diskussjoni bejn iż-żewġ mexxejja baret fuq affarijiet li trattaw is-sitwazzjoni ekonomika tal-Unjoni Ewropea u dik ta' stabilità fir-reġjun tal-Mediterran u anke l-vant tal-Ewropa. Diskussjonijiet li rriżultaw f'dikjarazzjoni ċari minn Merkel u Muscat. Dwar il-Greċja kien hemm qbil li dejn irid jitħallas, Merkel qalet li trid li l-ewwel tifhem il-pjan Grieg. U Joseph Muscat iddikjara ruħu favur flessibilità. Flexibility especially when it comes to the fact that we have to stick to the rules but we don't need to overregulate. Even though Malta is the least exposed when it comes to the nominal figure of the Greek bailout, we are the highest exposed when it comes to percentage of GDP, so it's a crucial issue to us. Our people voted for parties that have a different mandate, and our allegiance is to that mandate. So I believe that there can be a solution, but the solution has to see the goodwill and definitely the fact that the rules need to be abided to. Dwar il-Libja l-Prim Ministru kien ċar dwar il-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea taġixxi. Merkel li bl-enfasi kbira li pajjiżha jitfa' fuq l-Ukrajina setat ma kienx daqstant konxja ta' dak li għaddej fir-reġjun, femet u deret li apprezzat il-messaġġ li rid iwassal il-Prim Ministru Malti. And this is why we have to do everything in order to see to it that Libya, as the Prime Minister has said quite clearly, does not become a failed state. Hawn il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-rwol tal-Ġermanja. I believe that Germany, as I said in other venues, must be one of the countries to take the lead morally on all this. Mil-Kanċellerija l-Parlament, fejn il-membri parlamentari fil-Malta Friendship Parliamentary Group deru jafu sew x'inhu għaddej f'pajjiżna. Flaqa mal-Prim Ministru Chairperson ta' dan il-grupp tkellmet b'mod pożittiv dwar kif Malta rratifikat il-Konvenzjoni t'Istanbul dwar il-vjolenza domestika. Rimarkat ukoll il-ħidma li tissir fil-qasam ta' dritti ċivili preferenza lejn l-unjoni ċivili u l-identità tal-ġeneru. Bl-aktar motum li tkellmet kif dawn huma oqsma fejn il-Ġermanja għada taħdem dwarhom. L-impenji tal-Prim Ministru f'Berlin intemmu f'taħdita pubblika fil-Fondazzjoni Friedrich Ebert Stiftung. Id-diskors tal-Prim Ministru kien wieħed li provoka diskussjoni u l-intlaqa tajjeb ferm mill-udjenza preżenti. Fisser li r-rwol tas-soċjali demokratiċi fid-dinja tal-lum u kif biex dawn ikunu relevanti ma jridux jaħsbu li għandhom xi monopolju fuq il-verità. Hawn ukoll seta' jitkellem b'mod pożittiv dwar dak li qed tikseb Malta, għax minbarra l-inkwiet fir-reġjun u l-pożizzjoni tiegħu dwar iż-żona euro
Tul iżjara kollha l-Prim Ministru kellu messaġġ ieħor xi wasal. I am glad that we're here today also to drive the message that there are Mediterranean countries that are a success economically. Se nitkellmu issa dwar ġawra. Ġawra mhux ta' soltu, ġawra magħmula mill-karti. News.mt żar l-arkivi notarili. Għaluħut il-klim arkivju notarili jista' jfisser post mimli karti antiki. Però żjara qasira f'dan il-post turi li dawn id-dokumenti li jmorru sa 600 sena lura huma ġawra imprezzabbli. L-arkivju notarili fit-Triq San Kristofru fil-Belt Valletta huwa depositu tal-atti notarili magħrufa bħala Register Copies. Bleqdem volum imur lura għall-1467. Imma x'inhu l-valur ta' dawn ir-Register Copies? Għall-istoriku il-reġistri, il-reġister copies, kważi jagħtu iktar dawl fuq l-istorja mill-oriġinali, għaliex fil-waqt illi fuq l-oriġinali in-notar ma seta' jżid xejn fuq l-atti fuq ir-reġistri u seta' jagħmel l-addizzjonijiet marġinali. Allura qisu meta inti qed tirriċerka barra milli għandek il-kuntratt fil-ġemp għandek iktar informazzjoni fuq dak il-kuntratt. Informazzjoni li tindika jekk il-kuntratt ġie xonarat, jekk dawk involuti spiċċawx il-qorti u affarijiet oħra li jixħtu dawl fuq is-soċjetà Maltija ta' dak il-perjodu. F'dawn l-arkivi huma rappreżentati l-ilħna tas-setturi kollha tas-soċjetà. Fost l-oħrajn insibu informazzjoni dwar tqassim ta' ġid mis-sibi kif ukoll dwar il-beħ ta' skjavi li kien permess mill-liġi u mill-Knisja. U dan qiegħed jagħmel kuntratt sejdu għax qed ibiħħu lil xi ħadd, allura nafu ċertu dettalji x'isimhom fejn ġie, kif jinsabaw Malta, jekk għandu xi difetti, għax ovvjament dawn kienu kollha affarijiet illi ħajjiddeterminaw il-prezz li bih ħajinbih dan l-iskjaf. Hawn nistgħu insegwu wkoll ir-rwol tal-mara fis-soċjetà. X'kuntratti se qed tidħol fihom u x'doti kienu jingħataw. Allura nafu x'kienet tieħu pereżempju tfajla mir-raħal u x'kienet tieħu tfajla nobli. Allura inti għandek lista tal-affarijiet u peress illi ir-raġel kien jamministra id-dota tal-mara, daw mhux biss għandna lista, però għandna lista bil-valur tal-affarijiet u b'dettalji kbar. Anke jekk tkun ħadd jieħu libsa, il-libsa minn xi xini magħmula, id-drab minn ta' xi xinu. Fl-aħħar gwerra dawn id-dokumenti kienu mqasma f'postijiet differenti. Wara li ntemmet dawn reġgħu inġabru lura f'ċentru wieħed. Però mhux kollox wartu żar għal dawn il-volumi li għal snin twal ma kinux miżmuma sew. Fil-fatt il-post fejn qed jinżammu kien traskurat ħafna. Ħafna parti mis-sena kien ikun magħluq, ġieli kien jidħol l-ilma, kien hawn ħmiġ kbir fuq il-volumi. Għal daqstant b'mod volontarju il-persuni fiħdan il-Kunsill għar-riżorsi tal-arkivju notarili jaħdmu bilan li dawn id-dokumenti prezzjużi jinżammu fl-aħjar stat. U l-prioritajiet tagħna huma illi nippruvaw kemm nista' jkun insalvaw dak il-volumi illi ma' żmien ġarbu l-aktar ħsara. Fost l-oħrajn volumi bla qoxra jew bla protezzjoni qed ikunu provduti b'qoxra li mhijiex aċiduża. Sakemm ikollna ovvjament il-flus illi nirristawrawhom kif suppost, għall-inqas issa inwaffqu dan il-proċess illi qed jikkawżalhom daqshekk ħsara. Abela qablet ir-restawr ta' ktieb ma' operazzjoni, għaliex din titlob reqqa u professjonalità. Zidet tgħid li għal ammont kbir ta' dokumenti li jeħtieġu restawr hemm bżonn ta' iktar restawraturi tal-karta li minnhom Malta hawn veru ftit. Hawnhekk erġajna ħarisna lejn uħud mill-volumi preżenti. Volumi li skont il-liġi in-nutar kellu jżommhom fi stat tajjeb u fil-parċmina. Parċmina li kienet tiswa mhux ftit u li allura kienu jirriċiklawha. Kien jiġri illi il-binder kien jixtri parċmina użata. U fl-istess ħin min qed ibih għax m'għandux bżonn qed jaqla xi ħaġa. U dak li qiegħed jagħmel il-binding tajjeb qed jixtriha b'inqas bi prezz inqas. Fl-arkivju notarili insibu l-fuq minn 150 eżempju ta' parċmina riċiklata li saret 10 ta' atti notarili.
ħarisna li oċra partikolari ta' volum tat-tieni nofs tas-seklu 16. Il-parxmina li ġiet riċiklata tifforma parti mill-kollezzjoni ta' kotba tal-kant illi il-Gran Mastru Lila Dam kien ta' bħala rigal lill-ordni tajjeb fl-elf naħsbu li kien sar f'xil 1533. Kotba tal-kant ta' valur kbir, bxol mill-ifjen minn Pariġi. Kotba li però kien spiċċa l-użu tagħhom wara li fil-Konċilju ta' Trentu saru xi bidliet fir-riti tal-Knisja. Xogħol metikolus b'deb u pigmenti tal-pjanti fost l-oħrajn. Però ħaġa interessanti wkoll li għandna f'daw il-volumi illi jekk indawruhom u nħarsu lejn ġenb minnhom naraw illi hemm uċuħ grotteski kważi qed jajbuk. Prattikament daw kienu jisiru ħafna drabi ħabba lajn, għax kienu jemnu illi daw l-uċu ħajwarbu lajn. Ħarsa fuq ġewwa tal-volum turina iktar dettalji interessanti. Mit-teknika użata biex jingħaqad il-volum permezz tal-hekk imsejħa manetti, għall-indiċi li n-nutar kellu jżomm sabiex kollox ikun organizzat. L-imħabba ta' qabela u dawk li jaħdmu magħha huwa evidenti. Bażikament jekk tibda titkellem fuq it-teżori li hawn fl-arkivi notarili ma tiqafx. Kun iżek tħalt ġo magna taż-żmien illi tieħdok lura fiż-żmien u prattikament tibda tħossok illi għandek film tal-ħajja ta' dak il-perjodu partikolari. 600 sena ta' storja mhux interrotta. Volumi fejn kull paġna tgħidlek storja u tixħed dawl fuq il-ħajja f'Malta f'perjodi diversi. Rappreżentazzjoni tal-faxex kollha tas-soċjetà f'Malta. Dokumenti b'informazzjoni li għadha mistura jew li għadna ma studjajniex. Dan u l-arkivju notarili. Jekk tixtiequ ssibu dan il-programm online tistgħu permezz taċ-ċanel tagħna fuq YouTube. Jew inkella bil-paġna tagħna fuq Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna, serata tajba.